Il-lif tal-kwarantina għandu jingħata lil kull ħaddiem, irrispettivament min jekk ħaddiem impjegat mal-gvern jew mal-privat. Dan kien il-messaġġ tal-unions kollha li fi ftit ħin ħarġu stqarrijiet jew tawna kummenti f'dan is-sens. Stqarrija konġunta mill-Kamra tal-Kummerċ, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA, l-Assoċjazzjoni tar-Ristoranti u l-Lukandi l-MHRA u l-Malta Chamber of SMEs flimkien saħqu li l-kwistjoni li żviluppat mal-firxa tal-coronavirus m'għandix tħalli lokal kontroversji u konfrontazzjoni u li kemm dawk fis-settur pubbliku kif ukoll dawk li jaħdmu fil-privat għandhom jingħataw lif ta' kwarantina mħallas mill-gvern fejn hemm bżonn jittieħed. L-istess stqarrija kondannat il-posponiment tal-laqgħa li kellha ssir għall-imsieħba soċjali sabiex jiġu diskussi soluzzjonijiet tanġibbli għal din is-sitwazzjoni. David Chwire, President tal-Kamra tal-Kummerċ, qal li fost il-proposti li qed jagħmlu l-korpi kostitwiti hemm dak li jsir fond ta' emerġenza mill-Gvern sabiex jgħin lill-kumpaniji li jispiċċaw jiffaċċjaw diffikultajiet minħabba din l-epidemija. Qed nitolbu għal diskussjoni serja fil-qalb l-imsieba soċjali fejn mhux biss nirrealizzaw illi kull kumpanija li se jkollha nies fuq kwarantina se taffettwa mod negattiv l-andament imma wkoll li jkun hemm fond li fih kull min se jkun hemm bżonn li jieħu il-lif minħabba l-kwarantina, ikun hemm setup speċjali li jiddiskuti kif dan isir lil min jingħata u għal liema raġuni leġittima jista' verament jiġi konsidrat. Joe Farrugia, President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, saħaq ukoll il-pis ma jistax iġorruh il-kumpaniji. M'għandux jitabba l-pis fuq l-azjendi. L-azjendi diġà jekk ikun hemm quarantine leave ħajkunu f'sitwazzjoni fejn jitilfu l-produttività ta' min jaħdem. Anke l-General Workers Union qed insisti li l-lif tal-kwarantina ikun biħlas għal kulħadd. Tkellimna ma' Josef Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-Union. Aħna għandna diversi collective agreements li għandna klawżola speċifika fuq il-quarantine leave li huwa li speċjali beħlas, però diversi postijiet tax-xogħol oħra li m'għandhomx la l-klawżola fi ftehim kollettiv u laqas huma koperti bi ftehim kollettiv. U aħna nagħmluha ċara, il-Gvern ġie ħareġ ċirkolari fejn qed jafża li huwa beħlas, ħajkun li speċjali beħlas, però għandna diversi postijiet tax-xogħol fil-privat li s'issadu ma semma xejn u għadin nitolbu neżieġu għanzi mux nitolbu li dan ikun beħlas. Għax jekk għan nitolbu li l-ħaddim li jgħamil ġimagħtejn id-dar u ma jitħallas iktar nkunu friskju li l-ħaddim jekk ikollu commitments joħroġ u jmur għax-xogħol u iktar tinfereġ din l-imxija. Intant stqarrija tal-UHM Voice of the Workers qalet li jekk il-kwarantina tiġi imposta għandu jiskatta l-quarantine leave. Madankollu anke l-UHM saħqet li dan il-leave għandu jkun għal kulħadd u li ċirkolari li jinħarġu biss tal-ħaddiema tal-Gvern ma jagħmlux sens.